Patri Pelagio kif jitkellem fuq De Soldanis? Mela, f'żewġ manuskritti ta' Patri Pelagio li dawn it-tnejn jinsabu fl-arkivju tal-Katedral tal-Imdina, Patri Pelagio jagħmel referenza għal De Soldanis, però għal kontrarju ta' De Soldanis ser jitkellem l-oppost nistgħu ngħidu ta' kif tkellem De Soldanis. Jien hawnhekk ser nitkellem fuq l-alfabeto punico Maltese u l-korrezzjoni kritike li kiteb Patri Pelagio. Fl-ewwel wieħed l-alfabeto punico Maltese jikkwota mill-grammatika ta' De Soldanis li ħareġ fl-1750 u fil-waqt li jikkwota jikkritika wkoll. Per eżempju, jikkritika s-sistema ta' sinjali diakritiċi li uża De Soldanis. De Soldanis uża dawn it-tip ta' sinjali biex ma jkollux alfabet ta' iktar minn 26 ittra. Barra minn hekk Patri Pelagio insista li kull ittra tkun distinta minn ittra oħra. Però min ma jiddistingwix bejn ittra oħra ikun ifisser li għandu xi difett. Issa, hawnhekk jikkwota lil De Soldanis, jgħid li De Soldanis kellu difett fiżiku, kellu difett f'ħalqu. Tantu hekk li f'nota marġinali ta' dan il-manuskritt jgħid li De Soldanis patixxa negli-organi della bocca u allura ma jkunx jista' il-lissen ċertu ittri kif suppost, kif inhu mistenni. Per eżempju, in-nom Aus De Soldanis kitbu bil-kaf, kaws. U l-isem Kotz, De Soldanis kitbu bil-off. Ġifieri hawnhekk Patri Pelagio qed jgħid li De Soldanis pronunzjahom hekk u allura kitibhom hekk għaliex kellu dan id-difett. Però tajjeb ngħidu li dak iż-żmien u anke llum għad hemm nies fir-Rabat Għawdex li ma jagħmlux distinzjoni bejn dawn iż-żewġ ittri u allura jista' jagħti l-każ li De Soldanis kienet jitkellem bid-dialett tar-Rabat u mhux għax kellu xi difett. It-tieni xogħol, il-korrezzjoni kritike, huwa korrezzjoni ta' xogħol li kiteb De Soldanis fl-1759. Irridu ngħidu li Patri Pelagio kien kapuċċin, mela allura kien espert fil-istorja tal-kunventi u fl-istorja tal-kapuċċini f'Malta. U għal darb'oħra lil De Soldanis blok ifaħru jerġa' jikkritikah. Jikkwota siltiet mix-xogħol ta' De Soldanis u jikkorreġihom. Dan ix-xogħol huwa indirizzat lil Ignazio Saverio Mifsud u tajjeb ngħidu li hawnhekk Patri Pelagio dejjem jirreferi għal De Soldanis bħala vostro amico jew inkella il suo amico Soltana. Ġifieri dan mhux kif għamel De Soldanis għal nostro amico, ġifieri tagħna it-tnejn ħabib, imma tiegħek biss ħabib tiegħi le. It-tieni punt huwa li jgħid li De Soldanis jilaba li hu xi skular u li għandu ħafna intelligenza mentri fil-fatt ma jagħtix il-każ li huwa hekk. Dan ovvjament huma kollha l-opinjonijiet ta' Patri Pelagio, ġifieri mhux bil-fors li kien hekk De Soldanis. Barra minn hekk jikkritikah li dan ix-xogħol li jagħmel ma għamilx ir-riċerka li suppost tagħmel. Pereżempju, Patri Pelagio jgħid li dan kien Awċi tkellem fuq il-kunvent ta' Għawdex, però ma marx ifittex fl-arkivju tal-kunvent tal-Kapuċċini, ġifieri dan ma kellux informazzjoni korretta u kemm il-darba jikkritikah li ma kellux tarif korrett u kif suppost, preċiż, u allura dan għamel xogħol li mhux kif suppost, ma kienx perfett. Barra minn hekk, fost l-inkorrettezzi, Patri Pelagio jinnota l-anakronizmu kif ukoll ċertu drabi ma jinftijemx kif jitkellem, kif poġġa l-kliem. U dan ovvjament ifixkel l-qarrej. Ħaġa oħra hija li folja oħra isejjaħlu spiritoso. Dan ovvjament b'mod sarkastiku dejjem qed jitkellem fuq De Soldanis bħala ma kienx kapaċi jwettaq dan ix-xogħol. U fl-eluq tal-ittra Patri Pelagio lil Ignazio Saverio Mifsud jgħidlu li jekk dan huwa vera l-ħabib sinċir tiegħek, ma kien se jtik dan it-tip ta' xogħol. Kieku kien verament ħabib, kien itik xogħol perfett, ġifieri irriċerkat kif suppost. Barra minn hekk jispiċċa din l-ittra li dan huwa din hija ittra, però hija forma ta' ktieb, pubblikazzjoni. Jitlob lil Alla li almenu fis-seklu tiegħu ma jkunx hemm nies bħal De Soldanis li jkollhom dan it-tip ta' talent li jippretendu li huma xi ħaġa mentri fil-fatt ma kienu xejn, dejjem skont Patri Pelagio. Allura nistgħu ngħidu li bejn Patri Pelagio u De Soldanis ma kienx hemm ħbiberija fis-sens jista' jkun li kien hemm, però xi tip ta' rivalità żgur kien hemm
kienet ġejja almenu min-naħa ta' Patru Pelaġu żgur.